Din il-ġimgħa tobba minn Malta kkoordinaw l-ewwel trapjant tal-Kliewi fi sptar li opera b'fondi Maltin fil-Ghana. Iż-żewġ trapjanti saru fl-isptar Malti tal-Grupp Hope Exchange illi nbena ftit ta' snin ilu. Dawn interventi kienu jinvolvu 4 operazzjonijiet li saru f'jumejn u bekk dan l-isptar sar wieħed mill-ftit sptarijiet fil-Ghana kollha li se jkun qed iwettaq operazzjonijiet maġġuri ta' dan it-tip. Jikkummenta ma' Net News Mario Cappello, id-direttur ta' dan l-isptar. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-poplu Malti u Awċi kollu. Għaliex is-sosten tagħkom, il-flus tagħkom, id-donazzjonijiet tagħkom, is-sapport tagħkom u anki tal-ispeċjalisti Maltin illi jgħinuna biex aħna nkunu nistgħu nkabbru dejjem dana l-isptar bħala ċentru d'eċċellenza. Jiena u hekk nixtieq ngħidilkom grazzi u grazzi beqal. Il-proċeduri kienu jinvolvu lil żewġ donaturi li jsarulhom operazzjonijiet biex jittaħdulhom il-Kliewi tagħhom ħalli jkunu jistgħu jingħataw lil żewġ persuni oħra. L-4 pazjenti jinsabu f'kundizzjoni stabbli u diġà ġew rilaxxati mill-isptar filwaqt li qed jibqgħu jiġu segwiti. Skont is-Supretendent Mediku tal-Hope Exchange Medical Center, operazzjonijiet ta' dan il-kobor waslu għal sfidi kbar fosthom mill-isptar ikollu sala adekwata ta' kura intensiva, staff imħarreġ kif ukoll l-apparat neċessarju kollu. It-trapjant tal-Kliewi kif ukoll trapjanti oħra huma parti mill-istrateġija tal-Hope Exchange li permezz tal-uttijiet finanzjarji minn diversi pajjiżi fosthom minn Malta ikompli miex il-qudiem fi triq li beda u bekk jipprovdi kura lil numru akbar ta' pazjenti, l-aktar dawk foqra.